Insellmilkom. Nilqakom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu għall-Lectio Divina ta' dan it-tielet ħadd tal-Avvent, ħadd il-Ferħ. Din il-Lectio Divina sejra titwassal lilkom minn Patri Arthur Kutajjar, Franġiskan konventwal. Nagħtu bidu billi flimkien mal-kor għaw preżenti fis-Santwarju inkantaw l-ewwel innu. Stembaħu minna stijek, ilbes il-libsa tal-festa, tfarfar mitrab tal-imodu, għax il-fetteju fil-qrib, kemmu mazbiħ fuq il-olja, il-passi ta' min iħabbar, bxara ta' ris u paċi, waslet is-salvazzjoni. Stembaħu minna stijek, ilbes il-libsa ta' festa, tfarfar mitrab tal-imodu, għax il-fetteju fil-qrib, ara neħilek min idek, il-kalċi mimli bil-mor, it-tazza tar-rabja tijej, it-għattizjet maddu. Stembaħu minna stijek, ilbes il-libsa tal-festa, tfarfar mitrab tal-imodu, għax il-fetteju fil-qrib, hol min ma' ok il-ktajjen, li rbit li sir zommok, kont skjaf ma' kuz bla tama, tijek inkun il-hellis. Stembaħu minna stijek, ilbes il-libsa tal-festa, tfarfar mitrab tal-imodu, għax il-fetteju fil-qrib, għax il-fetteju fil-qrib. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Ejja Spiritu Santu, inżel fuqna, dawwalna, f'moħħna u qalbna. Wassalna biex nifmu l-bidla li hemm bżonn nagħmlu fil-qalb u l-moħħ tagħna. Biex tassew insiru dik l-art fertili, lesta biex tilqa il-kelma, il-verb, Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jissalta fl-imkien mal-Ispiritu Sant għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia.
mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu: Mela x'għandna nagħmlu? Huwa kienu weġibhom: Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min ma għandu xejn, u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitgħamdu u qalulu: Mgħallem, x'għandna nagħmlu aħna? Huwa weġibhom: Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmiskom tieħdu. Staqsewh ukoll xi soldati u qalulu: U aħna x'għandna nagħmlu? U huwa weġibhom: Tisirqu lil ħadd bit-tgħedid jew bil-qerq tagħkom u ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu innifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom l-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. Hu jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu il-bxara t-tajba. Il-kelma tal-Mulej. Mixtieqa daw fid-lamet nisru, induru lejk għal-verità. Poplu qaddis għamilna tiegħek, daw biex taraħ din l-art. Kun inti daw iva mulej iddi fi qlubna, daw triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim di-dinja msejkna, għalkemm bidnu aħna mtaqlin. Dik kemmtek biss tista' salvana, ħankunu leħnek fl-art. Kun inti daw iva mulej iddi fi qlubna, daw għali triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Aħna bil-ġuħa li kell tiegħek baċ nistennew l-ilma il-ħaj, ibnina fik li legin xandru sakemm tgħix bik din l-art. Kun inti daw iva mulej iddi fi qlubna, daw għali triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Paċi u ġid lilkom il-koll. Qabel ma nidħlu biex nimmeditaw il-paġna tal-Vanġelu tal-lum, ippermettuli nagħmel ftit riassunt ta' dik li kienet il-mixja li suppost qegħdin nagħmlu matul dal-avvent. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex kif nafu aħna il-ħadd li għadda ċċelebrajna l-festa tal-Kunċizzjoni. Il-Knisja kollha ċċelebrat il-festa tal-Kunċizzjoni. U għalhekk kienna naqbżu dak li kien il-qari tat-tieni ħadd tal-Avvent. U allura hemm bżonn li nerġgħu naraw ftit il-linja ta' din il-mixja li aħna supposta minna din is-sena, ħalli naraw ftit fejn jidħol dan il-Vanġelu tal-lum, il-kuntest tiegħu, x'inkella ma nifhmuhx.
Laqqas ma rridu naħsbu li l-festa tal-kunċizzjoni tal-fitna minn din il-mixja tal-avvent. Għaliex aħna kif smajna tajjeb il-ġimgħa l-oħra Marija hija l-bib tal-avvent, ġifieri għandha iktar minn iktar minna tista' twassalna biex aħna naslu preparati għal din il-festa tal-milied. Għalhekk tajjeb illi nerġgħu immorru b'moħħna għal dak li kien l-ewwel ħadd tal-avvent. Noti żgħar tafux. Kenna l-grazzja li nerġgħu nibdew mill-ġdid. Dan s-sabiħ tal-avvent ta' kull sena. Il-Knisja tatina din l-opportunità nibdew mill-ġdid. Taqbadna mill-idejna u tatina din l-opportunità. X'tagħmel il-Knisja f'dan l-ewwel ħadd tal-avvent? Meta proprju ħanibdew din il-mixja l-ġdida. Tistedinna nħarsu l-bot, għall-aħħar, it-tmiem, jew forsi aħjar il-bidu ta' kollox. U tpinġihunna b'mod pożittiv għall-aħħar. Importanti kien dan, illi aħna li ħanibdew mixja, inkunu nafu li d-destin tagħna huwa destin pożittiv, destin sabiħ. U niftakru preżentatunna b'dak il-lingwaġġ apokalittiku li ma rid jgħid xejn ħlief affarijiet pożittivi, rid jagħmlilna kuraġġ, rid ifakkarna biss li dak kollu li llum iwerwirna, dak kollu li llum ibeżżana, il-ħażen ta' madwarna, dan huwa l-kapitlu ta' qabel tal-aħħar. Imma mhuwiex l-aħħar kapitlu. L-aħħar kapitlu huwa miktub bitri tad-deheb. L-aħħar kapitlu huwa bejn il-bniedem ġej fuq is-sħab bil-qawwa u l-glorja, mhux biex jaqtanna rasna. Ma ġej bħala dak l-arus biex jiltaqa' mal-arusa tiegħu. Ġej biex jixxuttanna kull dema minn għajnejna. Dan il-moment meta se jasal ma nafux. U allura l-ewwel ħadd tal-avvent stedinna nippreparaw ruħna. Nissru, nitolbu, nibqgħu dejjem imqajma li ma jmurx jiġri li dak il-jum jaqa' fuqna bħal nassa għalinna. U allura iva stedinna nippreparaw. Dak l-ewwel ħadd. Imbagħad kellna t-tieni ħadd li ma smajniex aħna dan il-qari minħabba l-festa. Imma fiex kien jikkonsisti it-tieni ħadd tal-avvent flimkien ma dan it-tielet ħadd. Dejjem irridu niftakru li l-Knisja fit-tieni u t-tielet ħadd tal-avvent dejjem f'kull ċiklu tal-liturġija tal-kelma tippreżentanna dan il-personaġġ eċċezzjonali. Il-Ġwanni l-Battista. Ġwanni l-Battista li ġie mibgħut apposta bħala l-prekursur biex iħejji il-poplu biex jilqa' l-Messija. Però tant kemmu validu din il-personaġġ, dan kemmu validu li l-Knisja għadha tippreżentaħulna ta' kull sena fi żmien l-Avvent. Ġwanni l-Battista nistgħu ngħidu li huwa l-personifikazzjoni tal-Avvent. Ġwanni l-Battista nistgħu ngħidu li huwa l-ikona tal-Avvent. Mhux biss għax hu kien il-prekursur li kien intela bl-Ispiritu Santu minn ġu fommu biex iwettaq din il-missjoni. Imma anke minħabba l-pariri li tagħna kemm il-ġimgħa l-oħra u li qed itina llum qed jagħtina biex aħna jkollna fuq xiex naħdmu. San Ġwan Battista jallimna l-ispiritwalità tal-Avvent. Kemm importanti nifhmu li l-Avvent għandu l-ispiritwalità tiegħu. L-Avvent mhuwiex ir-randan. U kemm importanti li nitalmu ngħixu tajjeb żmien l-Avvent
Ħalli mbagħad inkunu nistgħu ngħixu l-affarijiet l-oħra. Fosthom anke r-randan, jekk ma ngħixux tajjeb l-avvent, lanqas nistgħu ngħixu tajjeb ir-randan. Għaliex? Għax l-avvent jagħtina l-possibilità nibnu l-fundament. Il-fundament ta' relazzjoni tagħna ma' Alla. U allura hemm bżonn illi aħna nibnu ħsew dan il-fundament. X'fakkarna, x'allimna San Ġwan Battista l-ġimgħa l-oħra, ma nistgħux nitlu fid-dettall tal-qari tal-ġimgħa l-oħra x'għandna l-Vanġelu tal-lum. Imma rridu niftakru illi Ġwan il-Battista stedinna għal dak l-atteġġament fundamentali ta' dan l-avvent. L-umiltà. L-umiltà. Smajna l-ġimgħa l-oħra fil-Vanġelu illi Ġwanni ħareġ ixandar ma'mudija tandiema. Xi tfisser din il-ma'mudija tandiema? Ġwan il-Battista ħareġ jammet il-poplu. Kien biss jaddas il-persuni taħt l-ilma. X'kienet il-ma'mudija ta' Ġwanni? Majnata taħt l-ilma. Meta mmorru l-baħar, nħobbu nagħtu xi majnata. Ma'mudija ta' Ġwanni kienet din il-majnata. Taħt l-ilma. Taħt l-ilma fl-iskrittura jirrappreżenta il-ħażen, id-dnub, il-limitu tal-bniedem. Allura, x'qed ifisser Ġwan il-Battista? X'rid ifisser lin-nies ta' dak iż-żmien manka lilna illum? Rid iġibna wiċċ imbuċċ mal-limiti tagħna. Din l-ispiritwalità tal-avvent, għalaw ftit kemm razzjonali, b'mod loġiku, kemm hu ħaġa loġika. Ġwan il-Battista il-ġimgħa l-oħra kellu l-iskop li jġibli wiċċ imbuċċ mal-limitu tiegħi. Li jiena naqaf naħseb li jiena xi Alla. Illum għandna din it-tendenza kulħadd jaħseb li huwa Alla. Ġwan il-Battista rid iġibni wiċċ imbuċċ mad-dnub tiegħi, mal-limitu tiegħi. Iġenni nifhem kemm ma tfadallix naqdef. U allura, fil-mument li nifhem li jien ma nistax insalva lili nnifsi, sa jkolli nagħmel? L-għajta tal-avvent, Maranatha. Ejja mulej Ġesu. Fittex ejni mulej Ġesu. Fittex ejja. Ejja rfani minn xari għax jien ma nistax insalva raw ftit. Dan hu l-iskop tal-avvent. Iqajjem fina qaċċ. Iqajjem fina qaċċ għax wisq berdin. Iqajjem fina qaċċ biex jarġa' jitwilet fija il-mulej. Mhux jitwilet fija bħala bambin tal-ġibs tafux. Ġesu twilet 2000 sena ilu. Ma x'inhu l-milied veru? Irrid nerġa' noħloq spazju biex Ġesu jerġa' jsib postu fil-qalb tiegħi. U ekku, din kienet tfisser il-ma'mudija ta' Ġwanni. Il-ma'mudija ta' Ġwanni rrid illi ġib il-persuna konxja li hemm bżonn bidla fil-qalb u fil-moħħ. U xewqa rida tajba li nbidlu xi ħaġa, li nuru li aħna disponibbli għal dan il-Messija li ġej. Nidħlu fil-frekwenza tiegħu, nistennewh, inħejju triq għal mulej. Dan kien id-diskors tal-Vanġelu tal-ħadd li għadda. U nidħlu fil-Vanġelu tal-lum li jkompli eżattament fuq il-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Aħna tnamlu Luqa 3, kapitlu 3, vrus 10-18. Fil-vers 8 insibu frażi interessanti. Ġwan il-Battista jgħidilhom uru frott li jixraq lill-indiema. Uru frott li jixraq lill-indiema. Vers 8. Xi ġifieri?
Tajjeb li narfu li aħna limitati, tajjeb illi nuru din ix-xewqa u rrida li l-Messija jiġi fina, imma rridu nuruha wkoll b'ċerta atteġġamenti bażiċi ħanarawhom issa, fundamentali, kif se naraw issa f'dan il-Vanġelu. Imma hemm bżonn qed jgħidilna llum Ġwanni l-Battista, hemm bżonn li nuru xi ħaġa konkreta fil-ħajja tagħna. Inbidlu d-direzzjoni f'ċertu atteġġamenti sa fejn nistgħu. Tinsewx li kienet ikellem lill-poplu ta' dak iż-żmien. Meta biss kienu għadu rċieva l-Ispirtu Santu. Ma setax jitlob minnhom sfidi kbar, imma tal-inqas il-meħtieġ. Ma tistax tkun qattil u tibqa' qattil, ma tistax tkun ħallil u tibqa' ħallil jekk trid li tmur tiltaqa' ma' dan il-Messija li ġej. U allura ekku dawn il-bidliet, daw il-pariri li ħajtina llum San Ġwan Battista se jkomplu jurina kemm verament mill-avvent huwa din il-preparazzjoni fundamentali tal-qiegħ il-bażiku li hemm bżonn fil-ħajja tagħna nisranija. Ma nistax ngħid li jiena ta' Ġesu, li jiena nistenna li l-Ġesu jitwieled fija jiena għadni qed ngħix xi ħaġa tassew skandaluża fil-ħajja tiegħi. Mhux qed ngħid li ma niżbaljawx, tafux. Tngħid xi ħaġa verament serja, ma nistax inkun qattil jew ħallil famuż u nibqa' biex ngħidlek kif jekk jiena verament nuri li nixtieq nintaqa' ma' Ġesu, hemm bżonn li nagħmel dak l-isforz. Tiftakruh il-Zakkew? Niftakruh il-Zakkew. Ma konvertix imbagħad mar jara lil Ġesu. Imma kif jiddiskrivunna Luqa 19. Zakkew li jmur jiġri, jitra fuq tina selvaġġa x'kien raġel qasir bħali. Biex jara jarax. Fl-iskrittura li tara ma jfissirx li tara biżbajnejk, imma Zakkew kellu x-xewqa jidħol f'relazzjoni ma' Ġesu. Imma semmek kien għadu ma konvertix, imma wara x-xewqa tajba, wara li jixtieq. F'dak iż-żmien in-nies ħanintaqgħu ma' 3 kategoriji ta' nies, ta' persuni. Għandna n-nies, għandna l-pubblikani u għandna l-soldati. Innu ta' ftit. M'hemmx il-kapijiet reliġjużi, Kulħadd mara Ġwanni biex jagħmillu din id-domanda li ħanintaqgħu magħha hawnhekk, domanda fundamentali tal-Avvent. Kulħadd mar, imma l-kapijiet reliġjużi ma marrux għaliex. Għax kienu gburin bihom infushom, m'hemmx umiltà. Ma kienux jemnu li kellhom bżonn bidla dawn perfetti, qaddisin, ġusti. Allura m'hemmx għalfejn imorru jistaqsu lil Ġwanni l-Battista din id-domanda fundamentali li ħanisimgħu issa. F'dak iż-żmien in-nies anki għax propju bdew jaħsbu li Ġwanni l-Battista kienu l-Messija, daru miegħu biex jistaqsuh. In-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu, mela x'għandna nagħmlu? Ejjew noħdu magħna din id-domanda f'dan l-Avvent, domanda fundamentali. Mulej, urini x'għandi nagħmel. Mulej, urini x'għandi nagħmel. Il-Knisja fl-erf tagħha tagħtina l-istrumenti kollha f'dan iż-żmien tal-Avvent, l-istrumenti meħtieġa diġà semmejt lil Ġwanni l-Battista b'mod partikolari. Ġwanni l-Battista huwa dak li jurina l-atteġġamenti tajba. Ma nistgħux nidħlu fid-dettall tal-Vanġelu tal-ħadd li għadda, imma iva, il-Vanġelu tal-ħadd li għadda tagħna dawk li kienu l-atteġġamenti tajba. Biex il-kelma talla terġa' tidħol fina, hekk rajna l-ħadd li għadda l-Vanġelu. Il-kelma talla niżlet fuq Ġwanni wara 400 sena. Wara 400 sena il-poplu talla, il-poplu ta' Iżrael jistenna f'diqa kbira għax is-smewwiet kienu donnu minalqu. Il-kelma jgħidilna l-Evanġelista l-ġimgħa l-oħra
nislet fuq Ġwanni. Għaliex? Għax kien dik l-art fertili. U għalhekk nimxu warajh. Għax hu jrid jurina x'iridu jkunu dawn l-atteġġamenti. Mela x'għandna nagħmlu? Niftakru għad id-domanda importanti. U huwa kien iweġibhom ġejjin 3 pariri. 3 pariri. Sempliċi ħafna għall-aħħar. Imma importanti. Min għandu żewġ ilbiesi dawn in-nies qed jindirizza, min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn. U min jiekol u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Sempliċi. Bażiku, kliem bażiku. Tajjeb ngħidu, ma nkun qed ngħidu xejn ħażin, li Ġwanni qed jipponta għal dik li hija il-liġi naturali. F'dawn it-3 pariri insibu referiment għal dik li hija il-liġi naturali. X'inhi din il-liġi naturali? Kull bniedem li Alla joħloq hemm imnaqqax fil-qalb tiegħu kull persuna, mhux għax nisranija, anke jekk ma nafux il-Ġesu Kristu, hemm fina mnaqxa liġi naturali. Kulħadd jaf li hu ħażin li toqtol, m'hemmx għalfejn nkunu nafu l-Ġesu Kristu biex inkun naf li hu ħażin li toqtol. Kulħadd jaf li mhux suppost li tisraq, li suppost ikun hemm il-ġustizzja, il-ġid komuni, huma fil-qalb ta' kull persuna. U Ġwanni l-Battista tippunta għal dan il-fundament. Imma kien hemm bżonnu, u llum għandna bżonnu dan il-kliem ukoll ta' Ġwanni l-Battista. Sfortunatament, anke kien ħarsu madwarna, laqas il-liġi naturali aħna ma nsegwu. Ħafna drabi għadna nsegwu l-liġi tal-ġungla. Għadna hemmhekk. U allura Ġwanni l-Battista raw ftit. Qed jagħti pariri xejn komplikati. Liġijiet, komportamenti etiċi, imġiba etika li l-bniedem jista' jasal bihom bil-raġunament tiegħu biss biżżejjed li jifhimhom. Però kemm importanti li San Ġwan Battista jfakkarhomna u kien ifakkar il daw in-nies. Għaliex? Għaliex iridu jwassluna biex inkunu preparati mbagħad biex nirċievu il-proposti li Ġesu jixtieq jiġi biex iġib fil-ħajja tagħna. Dak iż-żmien kienu qegħdin jistennew il-Messija, imma aħna wkoll hemm bżonn li nagħmlu naħdmu fuq dawn il-fundamenti etiċi li kif ħanarawhom sempliċi ħafna biex nuru li aħna lesti biex nilqgħu issa il-proposti ta' Ġesu li m'għandhomx jaqsmu mal-liġi naturali. Il-proposti ta' Ġesu huma sopranaturali. Jiġifieri weħedna ma nistgħux naslu għalihom. Weħedna ma nistgħux naslu għalihom. Għandna bżonn għajnuna akbar kif ser naraw iktar il-qudiem f'dan il-pass. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam minn m'għandu xejn u min għandu x'iekol jagħmel l-istess. Il-liġi naturali tal-prinċipju tal-ġid komuni. Dan ukollu. Qed jipponta l-egoiżmu. Ġesu, Ġwanni l-Battista, qed jipponta għal dik il-kamla rrieda tal-egoiżmu. Dak l-istint misħut li għandu l-bniedem li ma jarafx li kollox ġej minn Alla, anzi dak li jtieħ Alla jipposjedih, jakkumulah u ma jqasmux. Ninsew li aħna biss amministraturi. Dan li qiegħed jipponta lih Ġwanni l-Battista. Ħalli meta jiġi hu il-Messija iwassalna verament biex jinqeret darba l-dejjem din il-kamla tal-egoiżmu. Ġesu għamel minn kollox fil-ħajja tiegħu biex iwassalna biex neqirdu l-egoiżmu minn ġofina. Interessanti l-Vanġelu ta' San Mark. L-ewwel miraklu ta' Ġesu. L-ewwel miraklu ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mark, interessanti jekk tiftakru ftit.
il-fejqan tal-kunjata ta' Pietru. Wieħed meta jkun qed jaqra jgħid is-Santa minn tant mirakli kellu jibda bil-fejqan tal-kunjata ta' Pietru. X'qed ifejjaqa? Min xi qed ifejjaqa? Mill-egoiżmu. Hija parabola ta' dik il-fejqan, dik il-paġa tal-fejqan hija wkoll parabola interessanti. Dik kienet mixħuta fis-sodda bid-deni. Dan id-deni kienet iwaqqafha milli tista' sservi u taqdi u tingħata. Fejjaqa mid-deni, niżlilha d-deni. U minn tant affarijiet li jgħidilna li għamlet, l-Evanġelista ma qalinniex marret tinħasel, marret tikol, x'għamlet? Għamet is-servi. Ekku, araw ftit. L-Evanġelista rid jibda mill-bidu jurina x'kienet il-mission statement ta' Ġesu. X'kienet il-missjoni vera ta' Ġesu, l-ewwel miraklu. Ġi jeqret l-egoizmu minn ġol bniedem. U baqa' sejjer matul ħajtu kollha sa fuq is-salib. Sa fuq is-salib. Fejn hemmhekk urina li mhux aqqas biss biżżejjed li jiena nagħti minn dak li għandi, imma rrid inkun kapaċi nagħti lili nnifsi. Ġesu jilħaq il-quċċata tal-perfezzjonament, jilħaq il-quċċata l-aktar tal-perfezzjoni tal-liġi naturali u tal-liġi ta' Mosè. Iwassalna biex nifmu li mhux biss naqsmu minn dak li għandna kif qed jgħid Ġwanni, imma Ġesu jżid fuq din il-proposta ta' Ġwanni, fuq dan il-fundament ta' Ġwanni. Irridu nkunu kapaċi ninataw ukoll lilna nfusna, nitfarku, insiru nies ewkaristiċi. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitamdu. Pubblikani fl-iskrittura meta nisimgħu fuqhom ifakruna fil-midinbin. U allura postna hawnhekk ukoll aħna. Postna hawnhekk m'għandniex għalfejn inkwitaw. Anke l-pubblikani jirrepreżentaw il-midinbin. Pubblikani kienu lut ukoll li kienu jiġbru t-taxxa f'isem ir-Rumani, kienu joboduhom ħafna lill-pubblikani, għalhekk propju għalhekk għax kienu jkunu minnhom stess, mill-poplu tagħhom stess, nies mill-poplu tagħhom stess li kienu jiġbru l-taxxa f'isem ir-Rumani. Mbagħad, naturalment, kienu jiġbru iktar milli suppost jiġbru d-differenza idaħluha fil-but. U Ġesu u Ġwanni l-Battista jagħtihom dan il-parir bażiku. Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Il-liġi naturali tal-ġustizzja u tal-onestà fix-xogħol. Hija liġi naturali wkoll tal-ġustizzja u tal-onestà tax-xogħol fix-xogħol. Interessanti kif kemm lill-pubblikani u anke lis-soldati Ġwanni l-Battista ma jgħidilhomx itilqu x-xogħol tagħkom. Itilquh, tagħmluhx dak ix-xogħol. Ma jgħidilhom biss biex jużaw atteġġament etiku morali tajjeb. Danu l-parir illi Ġwanni l-Battista jagħtihom. Huwa dik il-proposta ta' Ġwanni bażika fundamentali li fuq mbagħad Ġesu ġie biex ikompli jibni. Mhux biss biżżejjed li nniefqu jgħidilna Ġesu, imma anki li nkunu ġenerużi u ninataw. Mhux biss li nniefqu nagħmlu dak il-ħażin, imma li nkunu kapaċi wkoll nkunu ġenerużi u ninataw. Nerġgħu niftakru f'Żakkew. Tiftakruh il-Żakkew? Meta niżel minn fuq is-siġra wara li daq l-imħabba ta' Ġesu, mhux l-ewwel ikkonverta, imbagħad Ġesu marfuq. Interessanti dik il-paġna. Interessanti dik il-paġna. Mhux Żakkew jikkonverti u Ġesu jmur fuqu. Ġesu jmur fuq għaraf dik ir-rieda tajba li semmejna, imma kien għadu ma kkonvertix. U fil-mument li Żakkew intlaqat minn dik l-imħabba, insibuh dritt wieqaf. U mhux biss qal li mhux se jkompli jisraq, imma ta' nofs ġidu lil foqra. Mela naraw ftit.
Ġwanni l-Battista stieden biex jifqu jagħmlu l-ħażen, Ġesu imur oltre, imur iktar il-bot, kunu ġenerużi, ingħataw. U Zakkew jagħti nofs ġidu lil foqra. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu: u aħna x'għandna nagħmlu? U Ġesu weġibhom: tisirqu lil ħadd bit-theddid. L-abbuż tal-poter. Daw kien ikollhom l-armi, kunu jagħmlu li jridu, jaslu fejn jridu. Tisirqu lil ħadd bit-theddid. Jew bil-qerq tagħkom. Għal xiex kienu magħrufa l-qerq tas-soldat. Kienu kapaċi jakkużaw il xi ħadd innoċenti minħabba l-awtorità li kellhom, jekk ma jirnexxilhomx jirċievu l-flus jew ir-rigali minn dik il-persuna. Kien qerq. U kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Tirrokorrux f'kelma oħra l-qerq u l-korruzzjoni. Vera li s-soldati ma kienux imħallsin tajjeb. Imma tgħidilhom ikkuntentaw u għafdaw iktar fil-providenza talla, iktar milli tippruvaw ittaffu dan billi tirrikorru għal-qerq u l-korruzzjoni. Il-liġi naturali tar-rispett lejn il-ħajja u l-armonija soċjali danu. L-abbuż tal-poter. Ġesu ġie tafu biex jaqret żgur l-abbuż tal-poter. Għallimna triq oħra Ġesu. Dik tas-servizz, tal-qadi, tal-ħasil tar-riġlejn. L-uniformi ta' Ġesu kienet il-periżoma u l-fardal. Dan kienet l-uniformi ta' Ġesu. Il-periżoma, l-uniformi tal-iskjaf u l-fardal, l-uniformi tal-qaddej. Il-poplu kien qed jistenna ħerqan. Kif qedtilkom kien ilu 400 sena mill-profeta Malakija, l-aħħar darba li Alla kien kellem il-poplu 400 sena qabel. X'ma jkunx ferħan il-poplu. X'ma jgħidlux l-anġelu lil Zakkarija, it-twelid ta' ibnek qed iġib ferħ kbir. Ta' żgur għax fl-aħħar Alla reġa' tkellem. Il-poplu qed jistenna, kien qed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kien xu il-Messija. Bdew jiddubitaw iva. Ġwanni kien bniedem qawwi, b'saħħtu, feroċi, aħrax, ma joqgħodx idur mal-lewża. Xi ħriġtu taraw għażbad ix-xejjer mar-riħ kien ta' sinsla. U allura kien faċli għalihom jaħsbu illi hu kien il-Messija. Imma hawnhekk għal darb'oħra kif rajna wkoll fil-Vanġelu tal-ħadd li għadda ma rajniehx, imma dan kien il-Vanġelu l-umiltà ta' Ġwanni terġa' tispikka. Ġimgħa l-oħra smajna li Ġwanni kien biss leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Il-leħen huwa il-qaddejja tal-kelma. U għalhekk hawnhekk Ġwanni qed jerġa' jurina l-umiltà f'xi tfisser. Li kulħadd iżomm postu. Li kulħadd jagħmel ix-xogħol li Alla jassenjalu. Hija wkoll umiltà. Li aħna narfu x'inhi dik il-missjoni li Alla sejħinna nagħmlu u nagħmluha. Ħafna drabi nippruvaw nagħmlu x-xogħol ta' ħaddieħor u tagħna ma nagħmluhx. U da jinsab kullimkien tafux. Knisja u stat. Kullimkien. Nippruvaw nagħmlu x-xogħol ta' ħaddieħor u tagħna ma nagħmluhx. Iktar jinteressana x'qegħdin jagħmlu l-oħrajn milli nippruvaw nagħmlu tajjeb anke forsi dak in-naqra li Alla assenjali. U Ġwanni l-Battista hawnhekk toħroġ din l-umiltà tiegħu. Ġwanni ma qadx idur mal-lewża, qabad u qal. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma. Mela qed jgħidilhom jiena vera ammitkom. Imma l-mamudija tiegħi kienet waħda biss kosmetika.
superfiċjali, simbolika, rit simboliku, ma kellix il-qawwa tbiddel mill-qiegħ. Ridet biss tipprepara. Ridet biss tħeġġeġ. Bħall-ilma li jaqa' fuqna meta nieħdu d-doċċa imma jibqa' nieżel l-ilma. L-ilma ma jippenetrax. Ma jidħolx fil-profond. Ngħid għalija jien nammitkom bl-ilma. Il-mamudija tiegħi hija waħda simbolika, rit simboliku. Imma ġej wieħed aqwa minni. Li ma nistħoqlix inħollu l-fili tal-qorq tiegħu. Għandna t-tieni immaġini li qed juża San Ġwan. Fil-kultura ludija dak li kien iħolli l-fili kien ikun il-qaddej. Imma jarġa' min kien iħolli l-fili tal-qorq kien ikun qaddej ta' stat ħafna iktar baxx mill-qaddejja l-oħra. Għaliex il-qorq kien meqjus bħala xi ħaġa impura minħabba li l-padrun jew min kien ikun kien jimxi bis-sandli bil-qorq barra u kien jaffeċ fuq ħafna affarijiet, nafu kemm il-lut kienu attenti fuq dawn l-affarijiet. U allura min kien iħolli l-qorq kien ikun tassew qaddej fost il-qaddejja l-iktar wieħed baxx. U hawnhekk Ġwanni qed jgħid laqqas jisħoq li dan l-unur jien. Araw ftit kif Ġwanni l-Battista joħloq din id-distinzjoni biċ-ċaru xekk l-umiltà tiegħu il-kobor ta' Ġesu. Qed jurihom il-kobor ta' Ġesu. Laqqas isħoq li dan l-unur li nkun dak il-qaddej tal-qaddejja li nħollu l-fili tiegħu. Imma interpretazzjoni wkoll interessanti. Ġwanni l-Battista x'aktarx li kellu xi ħaġa oħra f'moħħu meta kien qed jitkellem fuq dan id-diskors tal-qorq. Kellu f'moħħu l-liġi tal-levirat li nsibu fil-ktib tad-Deuteronomju kapitlu 25 fejjinat li jekk mara imutilha r-raġel u tibqa' armla u dan inserta ma jkollhomx tfal. Ħu r-raġel kellu jidħol biex jifdi din is-sitwazzjoni. Jekk dan ma jaċċettax, il-kunjata, nerġgħu nintaqgħu mal-kunjata oħra, il-kunjata kella taqlalu s-sandlu minn saqaħ u tobżoqlu f'wiċċu biex turih illi huma qegħdix din il-missjoni tiegħu, din ir-responsabilità tiegħu li jifdi. U allura l-fatt li Ġwanni l-Battista tgħid li ma jisħoqlix inħollu dak il-qorq qed jgħidilna danu tassew il-Messija li ġie biex jifdina. Mhuwiex jien, mhuwa ħadd m'għandu l-awtorità. Huwa dak li liebes dak il-qorq li jindika dik ir-responsabilità li huwa dak li niżel mis-smawiet biex jifdina. Huwa tassew il-Messija. Jammitkom bl-Ispirtu Santu n-nar. Hawn id-differenza, l-qabża fil-kwalità bejn il-mamudija ta' Ġwanni u l-mamudija ta' Ġesu. Tiegħi waħda kosmetika, l-ilma jinżel u jitlaq joħroġ. Imma tiegħu hija mamudija bl-Ispirtu Santu. Jiġifieri b'dak li se jippenetra il-qlub tagħna. Dak li ħajġib fis-seħħ il-profeziji tal-profeta Sofonija li qrajna fl-ewwel qari tal-lum. L-Ispirtu Santu li jaggarantixxi il-preżenza ta' Alla fil-qalb tagħna. Fejn hu Alla? Imkaħħal magħna. Fit-tieni qari lill-Filippin. Ifirħu għax il-mulej qorob mhux biss għax qed irid jiġi, għax huwa qrib, tant qrib li ma narawx imkaħħal magħna. Huwa mkaħħal magħna dan huwa għalhekk il-ferħ tagħna. Għax Alla mhuwiex fis-smawiet. Ħafna drabi aħna nfittxuh hemm fuq imma ninsew li jinsab fil-qalb tagħna. L-Ispirtu Santu li ħajjippenetra l-qlub jiggarantixxi il-preżenza ta' Alla imma se jagħmel ukoll se jaħraq bin-nar tiegħu mela dan in-nar mhux in-nar tal-infern tafux.
Ma dal-imħabba infinita tbaqbaq tiegħu. Kemm nixtieq li dan in-nar diġà qabad. Nar ġejt inqiegħed fuq l-art. U kemm nixtieq li diġà qabad. Kemm nixtieq li n-nisarfu dil-imħabba tbaqbaq li Alla għandu għalihom. Nar il jaħraq il-ħażen tagħna. Il-ħażen tagħna. U dak li se jagħtina wkoll għajnuna inwettqu l-proposti ta' Ġesu. Ħadd ma jista' jgħinna la aħna u ħadd laqas Ġwann il-Battista huwa biss l-Ispirtu Santu. Dik il-qawwa li lili sertejni wettaq il-proposti ta' Ġesu li nħobbu dejjem b'mod inkondizzjonat. Dawn huma l-proposti ta' Ġesu mhuwiex razzjonali tafux. Inħobbu dejjem, mod inkondizzjonat, tibqa' tħobb dejjem, kif jista' jkun? Jien ma nistax. Ġwann il-Battista tgħidlek, ħajjiġi dak li għandek bl-Ispirtu Sant. Jgħidilna nibqgħu nħobbu l-edewwa tagħna, kif jista' jkun? Li nataw u nitfarku għall-oħrajn, mhux għat-tajbin, għal kulħadd anke għal ħżiena. L-imbirku u nitolbu għal min jippersegwitana, kif jista' jkun l-Ispirtu Santu xejn minn tagħna. Din il-mamudija ta' dan il-Messija. Fl-aħħar Ġwann il-Battista jagħlaq din il-metafora tant sabiħa li tajjeb ninterpretawha tajjeb ukoll. L-Evanġelista fl-aħħar ħajala jgħidilna li hija bxara tajba, mela m'hemm xejn li għandu jbeżżana. Forsi jista' jinstema' kliem ta' teddit, ta' kastik. Imma l-Evanġelista tiserħilna rasna bi kliem bħal dan u b'kliem ieħor kien ixandar il-bxara tajba. U allura dan li ħanaqraw bxara tajba. Ħanaraw x'inhi din il-bxara tajba. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu. Imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. Kemm f'moħħ Ġwann il-Battista, kif ukoll fin-nies li kienu din jisimgħuh, dan il-kliem ukoll fisser aħbar tajba. Għaliex huma fehmu li l-Messija li ġej se jġib ġustizzja minnu fih. Iva, irridu nemmnu. Irridu niftakru li Ġwann il-Battista ħabbar Messija feroċi. Imma n-nies ħadu pjaċir. Għax qalu ħajjiġi u ġib ġustizzja mal-ewwel si jiġi jsalvana minn dawk li qegħdin jaħkmuna, mir-Rumani, jkeċċi kulħadd il-barra, jaqtar lil justa l-ħżiena fl-aħħar. Imma aħna nafu li anke Ġwann il-Battista tħawwat. Fil-kapitlu 7 ta' Salluqa iktar il-qoddim insibu l-Ġwann il-Battista mifxul. Għaliex il-Messija ġie imma ma ġiex skont dak li ħabbar Ġwann il-Battista. Qasba mġenġla ma kisirix. Musbiħ nemnem ma tfiħx. Ġesu ma ġiex biex jaqtal ir-rjus tal-ħżiena. Ġesu ma ġiex biex jikkastiga l-ħżiena u jippremja t-tajbin. Ġesu ġi għal ħaġa waħda biss. Biex jeqret il-ħażen ta' ġofina. Mhux il-ħażin, mhux il-bniedem ħażin, il-ħażen. Iva ġib il-midra tiegħu da żgur dak il-furkettun, da żgur. Imma x'kien dan il-furkettun li jqalleb il-qamħ u t-tiben u jolleħ il-fuq f'ġurnata ta' riħ biex ir-riħ itajjar it-tiben. X'kienet din il-midra ta' Ġesu? Il-kelma tiegħu. Ġib il-kelma tiegħu. Fid-dawl tal-kelma tiegħu aħna stajna narfu il-ħażen tagħna u bis-saħħa tal-Ispirtu jinħaraq dan il-ħażen ta' ġofina. Dan hu l-aħbar it-tajba illi llum ukoll Ġwann il-Battista jixtieq iwassalna liha. Li Evanġelista jixtieq iwassalna liha. L-Evanġelista iżid l-aħħar vers wara ħafna żmien hija xi ħaġa li
Zieda l-Evanġelista l-aħħar versu b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu l-bxara tajba. L-Evanġelista li ra lil-mulej Ġesu u għaraf li dak li qal Ġwan il-Battista ma seħħx. U għalhekk eżistijaj ejja iva anki aħna llum. Dan il-kliem ta' kuraġġ, dan il-kliem li ma jridx jeddet ibeżza, għax fejn hemm il-biża' m'hemmx imħabba, fejn hemm il-biża' m'hemmx Alla. Ejjew inħallu dan il-kliem ta' kuraġġ jiftħilna qalbna. Ħalli nilqgħu tassew dik il-kelma, dawk il-proposti ta' Ġesu li tassew lilna jistgħu jerġgħu jagħmluna nies. Dawk il-proposti ta' Ġesu illi verament għandna bżonn biex jissodisfaw il-bżonnijiet l-aktar profondi tal-qalb tagħna. Ejjew niftħu qalbna għal din il-kelma biex iwettqu daw il-proposti li huma biss il-garanzija li jridu jwassluna għal veru ferħ tagħna. Ejja mulej Ġesu. Missirna li inti fismewit jitqaddes l-isem tijek, jitqaddes l-isem tijek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Hobsna ta' kujum, atina l-lum, aħfrilna id-dnubi tagħna, aħfrilna id-dnubi tagħna. La daħalniex fl-ebda tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, missirna. Nitolbu, o Alla, int taf bli ma fedeltà l-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li seħinna naslu għallena bla qis li nġarbu fit-twelid ta' sidna u li b'qalb farħana li ċċelebrawh dejjem b'solenni ta' qaddisa. Bibnek Ġesu Kristus sidna li walla li miegħek jgħixu jissalta fl-imkien mal-Ispiritu Sant
għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missija, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Ejjew morru nkomplu ngħixu fil-paċi u l-ferħ ta' Kristu. Miġbura f'darek ġo Nazaret, smajt min ikellmek ma tafx min kien. Slim u Marija miegħek il-mulej, mimlija grazzja insessirom. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. Ma nistax nifhem kif se jseħdan, la jina verġni kif se nsirhom. Il-qawwa t'Alla jiddellel fuqek, ħajsiru Alla dak li trid int. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. Ġewwa kamartek f'Nazaret. U b'dan l-innu Marjan f'dan iż-żmien sabiħ tal-Avvent li huwa wkoll iż-żmien ta' Marija tagħna illi magħha nistennew il-miġja ta' bina Ġesu, naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu. Xandira illi fiha wassalnilkom il-lezzjo divina għat-tielet ħadd tal-Avvent. It-tielet ħadd tal-Avvent illi fih spikkat il-figura tant awstera imma sabiħa ta' Ġwanni il-Battista, il-prekursur tal-mulej, illi ipprepara it-triq għal-miġja tal-Messija. Aħna fakrukom illi din il-mixja tal-lezzju divina tkompli wkoll il-ġimgħa id-dieħla fejn jekk Alla jrid inkunu fir-rabaħat tal-Avvent tassew rib il-festa għażiża tal-Miliet. Dakinhar kif illum kellna lil Patri Arter Kutajjar Franġiskan Konventwal imexxi din il-lezzju divina, ikollna lil predikatur ieħor illi iwaslilkom il-lezzju divina tal-ħadd illi ġej. Għalhekk nirringrazzjawkom illi kontu magħna, nixtiequlkom il-kumplament ta' mixja tajba tal-Avvent u nfakrukom u nħeġġukom illi issa li bdiet in-novena tal-Miliet tajjeb li nipparteċipaw b'mod ħaj f'din il-preparazzjoni għal miġja ta' Ġesu fostna f'dawn id-9 tiem ta' tħejja fil-komunitajiet u l-parroċċi tagħna. Insellmulkom.